A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Nilqa' lil kull waħda u lil kull wieħed minnkom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nixtieq li nofred il-quddiesa llum b'suffraġġju għal Marja Voce, magħrufa bħala Emmaus. Marja Voce mietet nhar il-ġimgħa li għadda 20 ta' Ġunju fl-età ta' 87 sena. U għal 6 snin kienet il-President tal-Moviment tal-Fokolari bejn l-2014 u l-2020. Fl-2017, jiġifieri 8 snin ilu kienet fostna f'Malta. Ġiet hawn Malta biex iltaqat mal-membri tal-Moviment tal-Fokolari imma wkoll feluq l-40 anniversarju tal-Kummissjoni Ekumenika Djoċeżana. Kienu bosta minna li kellhom ix-xorti li ltaqgħu ma' il-mara ta' statura ċkejkna imma ta' fibra kbira, ta' kelma soda u ta' messaġġ sabiħ dejjem imdawwar b'ħafna ġentilezza. Persuna li ħadmet ħafna għall-ekumeniżmu anke r-rabtiet li kellha mal-Patriarkat Ekumeniku ta' Kostantinopli, mal-Patriarka Bartilmew. Ejjew nitolbu għal ruħha biex il-mulejja tiegħha il-mistriek ta' dejjem. Illum ukoll nitolbu għal paċi fid-dinja biex il-mulej imiss il-qlub tal-mexxejja u jagħtihom id-dawl biex ifittxu t-triq tal-paċi u mhux tal-vjolenza. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu, inti triq il-verità u l-ħajja, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mulej Ġesu, inti l-ħobs ħaj li niżel mis-sema għall-ħajja tagħna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti l-qawmien u l-ħajja, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu Alla ta' slim, li inti l-istess slim, dawk li jġibu l-inkwiet ma jifmukx, il-bnedmin ta' illa ma jridux jafu bik. Għamel li dawk kollha li huma qalb waħda bejniethom iħarsu sal-aħħar dan il-ġid kbir u li dawk li għandhom it-tilwin bejniethom jinsew in-nuqqasijiet ta' xulxin u jerġgħu jagħmlu l-paċi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Abram emmen fil-mulej u dan għaddulu b'ġustizzja u l-mulej għamel patt miegħu. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi.
Wara dawn il-ġrajja ġiet il-kelma tal-mulej lil Abram f'dera u qallu: La tibżax, Abram, jiena tarka għalik, ħlasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi mulej, x'se tagħtini, għax se nibqa' bla tfal u l-werriet ta' dari se jkun Eliezer ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, int li ma tajtnix nisel u għaddej dari se jiritni. U ara, waslitlu l-kelma tal-mulej u qallu: Ma jirtekx dan, imma wieħed ħireġ mill-ġewwieni tiegħek huwa tirtek. U ħarġu barra u qallu: Ħares sewwa lejn is-smewiet u għodd il-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: Hekk qatt ikun nislek, u hemmen fil-mulej u dan għaddulu b'ġustizzja. U qallu: Jiena l-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kadin biex nagħtik din l-art wirt. U qallu Abram: Sidi mulej, kif inkun naf li se nirita? U wieġbu: Ħudli oġla ta' 3 snin, moża ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamima u ħamima. U ħadlu dawn kollha u qasamhom min nofs, u kull nofs qiegħdu bis-swit ieħor imma l-safar ma qasamhomx. U niżlu l-safar tal-priża għal fuq xlitzma mejtin, imma Abram gerrixhom lura. U nieżla x-xemx waqgħu fuq Abram nas qawwi u waqgħu fuqu biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kien uri daħħan u l-sinna riġiet qasmu minn bejn il-bċejjeċ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu: Lil nislek nagħti din l-art, mix-xmara tal-Eġittu sa xmara l-kbira, ix-xmara tal-Ewfrat. Il-kelma tal-mulej, irrodu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnuż bl-emejjel tiegħu. Għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jaħweħ Alla tagħna mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-mulej, min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Jek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Iftħu għajnejkom mill-profeti folozz, għax dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ u minn ġewwa jkunu il-pub ħattafa. Mill-frott tagħhom tarfuhom. Jaqgħu jiġbru għeneb mix-xewk jew tin mill-ollieq. Hekk ukoll kull siġra tajba frott tajjeb tagħmel, imma siġra ħażina frott ħażin tagħmel. Siġra tajba ma tistax tagħmel frott ħażin, anqas siġra ħażina ma tagħmel frott tajjeb.
kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar. Għalhekk mill-frott tagħhom tarfuhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dawn il-jiem bdejna naqraw siltiet li jiddeskrivu dak li għadda minnu Abram huma siltiet mill-ktieb tal-Ġenesi. Abram li huwa missier il-poplu ludi, imma huwa wkoll il-missier ta' 3 reliġjonijiet monoteistiċi, ġifieri huwa missier tal-Ġudaizmu, tal-Kristjanità, reliġjon tagħna, u anki tal-Iżlam. U f'din is-silta għandna lil Alla li jagħmel patt ma' Abram. Ma ninsewx li Alla kien kien ordna lil Abram biex jitlaq minn art welidu minn Ur tal-Kaldin, ġifieri fejn hemm l-Iraq tal-lum. U Alla qallu biex imur f'post fejn ħanurik, f'art li ħanurik u tkun missier ta' ħafna ġnus. U Abram obda. Imma Abram jibda qisu jitfixkel għaliex u martu Sara ma kellhomx tfal. Alla kien qallu ħajkollok ulied daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar. U Abram jibda jinkwieta. Fil-fatt beda jgħid li l-werid tiegħu se jkun Eliezer ta' Damasku. Eliezer ma kienx jiġi minn Abram, Eliezer kien il-qaddej, jew anzi aħjar l-amministratur tiegħu, dak li kien jamministra il-proprjetà u l-ġid li Abram ġab miegħu minn art welidu. Imma Alla jagħmel patt ma' Abram. U dan il-patt huwa bbażat fuq 3 aspetti, 3 pilastri importanti li nsibuhom anki f'kotba oħrajn tal-ktieb tal-Ġenesi u f'kotba oħrajn fit-Testament il-Qadim. L-ewwel nett Alla iwiet lil Abram dixxendenza, ġifieri ikollu l-ulied. Issa sissa Abram ma kellux ulied, imma id-dixxendenza ġifieri li inti serraħ moħħok li ħajkollok min ħajkompli l-ħidma tiegħek. Min se jieħsib il-merħliet kbar li kienu kollhom dak iż-żmien. Min jamministra xi proprjetà. Dan ikompli, anzi l-ħajja tiegħek tkompli fl-ulied u f'ulied uliedek. Dik kienet l-ewwel wiegħda mela d-dixxendenza, t-tieni waħda art li jkollhom art. Ma ninsewx li Abram u ħafna nies fi żmienu kienu nomadi, ġifieri kienu jgħaddu minn post tal-ieħor, ifittxu fejn il-merħliet tagħhom setgħu jiraw. Imma ma kellhom stabilità. Ma setgħux jibnu dar tal-ġebel. Ma kellhomx l-uċuħ tar-raba' għax dejjem għaddejjin minn post tal-ieħor. Imma Alla qiegħed iwedu art. Qed iwedu stabilità allura. Qed iwedu post fejn anke jista' jindifen għax hemm stabilità, hemm art li tkun tagħhom. It-tielet pilastru, it-tielet wiegħda hija l-barka. Alla jwiegħed barka lil Abram. Barka jtfisser allura barka fuq il-familja tiegħu, barka fuq l-art tiegħu, barka fuq il-merħliet tiegħu. Dan huwa Alla tagħna, Alla fidil. U Alla jagħmel patt ma' Abram. U r-rakkont forsi ma nifhmuhx biżżejjed meta Alla ordna lil Abram biex jieħu ċerti annimali, jaqsamhom min-nofs, u mbagħad ipoġġihom biex u għadda n-nar. Minnhom jgħaddi n-nar bejn dawn iż-żewġ porzjonijiet ta' kull annimal mejjed b'sagrifiċċju. In-nar mhux biss hawnhekk imma anke f'postijiet oħrajn fit-Testament il-Qadim ifakkar f'Alla. Alla kellem il-poplu tiegħu mis-Sinaj permezz tan-nar. Alla kellem lil Mossè fil-siġra tal-Ollieq taqbad bla ma tintemm. Alla jagħmel dan il-patt. U Alla mhux biss ma' Abram jagħmel patt, imma jagħmel ukoll patt ma' kull wieħed u waħda minna. Għax Alla tagħna huwa Alla lejali, Alla tagħna huwa Alla fidil, Alla li dejjem jibqa' jieħu ħsiebna u jimxi magħna. Smajna Ġesu llum
iwissina jgħidilna iftħu għajnejkom mill-profeti foloz. Dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ u minn ġewwa jkunu il-pub ħattafa. Mill-frott tagħhom tarfuhom. Il-mulej jiftħilna għajnejna biex noqogħdu attenti għaliex profeti foloz dejjem kien hemm matul is-sekli u dejjem jibqa' jkun hemm. U dawn ħaġa ħażina jippruvaw jpinġuha bħala ħaġa tajba. Ħaġa li tfisser mewt jew qtil u jsejħula kompassjoni. Daw x'affarijiet huma. Il-ħaġa semmija bisimha għax hekk titlob il-verità, hekk titlob l-irġulija. Ew nitolbu l-mulej biex aħna bil-kliem tagħna, bid-deċiżjonijiet tagħna, bil-mod kif nitkellmu nuru l-lealtà tagħna mhux biss lejn xulxin, dik importanti wkoll. Għandna ngħidu l-verità lil xulxin, imma wkoll inkunu lejali lejn Alla. Alla tagħna huwa dejjem lejali, huwa dejjem fidil lejna. Ew nitolbu l-mulej biex bl-interċessjoni tal-qaddisin u tal-erwieħ tajba li marru qabilna aħna dejjem nuru lejaltà f'dak kollu li ngħidu u nagħmlu u fid-deċiżjonijiet kollha li nieħdu f'ħajjitna. Mulej Missier Qaddis nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, miss mulej il-qlub u l-imħuħ tal-mexxejja biex dawn jarfu ifittxu u jimxu it-triq tal-paċi u mhux tal-vjolenza u tal-qerda reċiproka. Nitolbu. Nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha, l-aktar dawk morda b'mar terminali, dawk morda li din jieħdu l-kura barra minn pajjiżna biex inti mulej tgħinhom u tlaqqahom ma' nies ġenerużi, nies professjonali li jgħinuhom f'kull aspett, fl-aspett fiżiku, fl-aspett spiritwali u fl-aspett psikoloġiku. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet għażwiex nisrani u vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-erwieħ tal-eżiż kollha tagħna li ħallew din id-dinja. Ġenituri, aħwa, ħbieb tagħna, u llum niftakru b'mod speċjali fir-ruħ għażiża ta' Marija Voce, Emmaus, biex intagħtiha d-dawl u l-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna talb ieħor li hemm f'qalbna bħalissa. Atina il-grazzja mulej li aħna nuruk lejaltà kbira għax inti dejjem fidil magħna, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej taħ dawn iġbijat sagramentali li huma sinjal ta' slim u tal-għaqda se nġeddu s-sagrifiċċju tas-salvazzjoni li joffrilek ibnek is-Sultan tal-Paċi. Għamel li huwa iwettaq l-uliedek kollha fil-għaqda tal-qlub u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. O Alla Missier li tista' kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna nroddulek ħajru nfaħruk għal-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwin bejnietom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejnietom. L-Ispiritu Qaddis tiegħek anqal il-qlub biex dawk li kienu wedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejnietom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandgu l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. U l-kelma li bija l-bnedmin salvaw, lit li jintati l-midinbin, it-triq li minna jaslinna islim tiegħek. O Alla, Missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispiritu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħal kalċi u waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallinna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmen tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-koll ma' ibnek u b'din it-tqarbina li se nagħmlu għatina l-Ispiritu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna.
u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek Marija Voce li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifi bil-mamudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Kif ġbartna madwar il-mejda ta' ibnek f'rabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija Omm Alla u mal-qaddisin kollha, hekk iġbag il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissieħbu fl-imkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew li nastaqrbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla, Ġesu il-prinċep tal-paċi, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li Talla nitolbu
Imlina mulej bl-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini infittxu tassew li fost kulħadd isaltan dak is-slim li ħallinna hu ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikhom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. È iniziata l'avventura della Giornata Mondiale dei Bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Marija Santissima urina li inti omna lik jisma' talb tagħna. Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-irweħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina. Iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija
Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobsna kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina daħanniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobsna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina idaħanniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier
u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-5 misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja u ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-Grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta.
Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Klopalina qaddisom malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu.